nil-aqomal programm ieħor ta' ħabbejtek, ilna ftit ma nintaqgħu fl-istudio, u llum għandna programm bomba għalikom. Nilqa' fostna llum l-oħti Mari u l-ħabib tagħna ħuna fi Kristu, il-Chris. Welcome, Mari, kif inti? Ningrazzak tal-istedina l-darb'oħra. U nirringrazzaw il-mulej. Amen. Tajben ħafna. Inna ma naraw xejn fl-istudio. Inna missejk li niġu wkoll. U llum ħanilqgħu mistieden ġdid li ma naħsibx li qatt der fuq it-televiżjoni malti hija Chris. Qatt ma dejt. Chris Bartolo. Eżatt. Minn fejn inti Chris? Minn Birżebbuġa. Minn Birżebbuġa. Qedlek Chris, tidher qisek Spanjol ġbin. Infatti, qajt ma xi nies u qalu dak dawk kellimuk bi-Spanjol għandhom. Ejju. Għax ħasbuk Spanjol. Ma nafx xera u mbagħad jgħidu. Ma taf xejn bi-Spanjol allura inti? Le, xejn ma naf. Nagħlimek erba' kelmiet taxna titkellem bi-Spanjol. Como stas per eżempju, kif inti? Ja Dios te bendiga. Tfisser li Alla jbir kif ikun il-barka. Anyway, Christoph, Chris. Il-programm huwa speċjali llum għax huwa programm inti kif il-mulej biddillek ħajtek, brother. X'ġara, Chris, minnu Chris? Oraj, Chris Bartolo minn Birżebbuġa, x'ġara lu Chris? Jena, l-ewwel net qajt mal-mulej kont għadnija ta' żgħira ħafna, kelli ħames snin. Amen. Kont nilab ma' Ġesu. Wow. Nitkellem miegħu. Amen. Imma kienet tkun xi ħaġa ta' tfal, issi għandi xi ħadd ma' minn nilab. Amen. Però di baqgħet miex jagħmel tul iż-żmien, kont murabbati fil-Knisja, f'tajt ta' żgħira, ħamsa ta' filgħodu. Sewwa. Kuljum bit-nies għal ħadd. Istra. Jiena u hija wkoll. U nejnu fil-Knisja u naqraw nagħmlu l-qari nippreparaw il-Knisja, nejn is-saċerdot. Daqshekk? Ejja, daqshekk konna involuti ħafna. U mbagħad da Ġesu bqajt iktar mill-komunità miegħu u kien hemm assist partikolari u kien isejjaħli u kien jgħidli inti m'intix bħal dawn l-abbatini l-oħra, inti mażur, inti ġebla għalija, inti ġebla fil-mulej. Gloria l-mulej. Inti siġra li ħadd għamel ħafna frott, qatt ma kont nifhem. Kont imur errandu dak iż-żmien għax kontru minn Katlik. Kien jgħidli mhux ħan m'għandekx tqara titlaq minn quddiemi. Inti ma tqerx għandi jitlaq. Wow. U jiena kont ngħid kif ma rridniex inqara rrandu, ma jiena nagħmel id-nubiet. Sawa. U kont meta kont inkun ġol Knisja għal tul ta' ħin, kont nqatta' ħafna ħin, nitkellem ma' Ġesu. Miktar dib. U mbagħad meta qajt nikber, qajt iktar nikber fl-esperjenza, kont mort healing service u f'dar healing service kien hemm qed imexxi dil-persuna sejħitli u fija kien ġara bidla aktar totali fl-ispirtu ta' Ġesu ġifieri. X'ġara lek fil-healing service? X'kont esperjenza? Għawwa kbira ta' Ġesu, bidla radikali, għamilt iktar minn sena la rrid nisma' radio, la rrid nitkellem ma' nies, rrid noqgħod waħdi, ninalaq ġol-kamra waħdi, nifraħ fil-preżenza ta' Ġesu għawwa kbira fuqi, nevanġelizza n-nies. Ġesu tant kien ħelu miegħi li ksaħan sitra li kont nitolbu anka jekk forsi ma kienx ikun daqshekk adattat għalija imma kien jagħtiuli fejqan mirakli. Jikkonvertu nies bil-qawwa tiegħu. Mirakli, brother, bħal eżempju, kif nies ifiqu minn saqajhom, minn idejhom, minn mart, minn kansers, minn ma jistax ikollu tfal, minn għandu problema anka finanzjarja wkoll u anka mirakli, eżempju nies ma jisimgħux jew ma tantx jaraw. Kien hemm kelli dak it-tip anke ġol l-iskola stess kont evangelizza teachers dak iż-żmien forsi kelli dawk it-tletax-il sena. Wow. Nax. L-ewwel prayer group li mexxejt kelli 14. Il-mulej kien qabad jaħdem fija ta' żgħira ħafna. Fl-istess ħin waqt li qed jaħdem fija, laqqas bdejt ninduna x'inhu jagħmilli jien stess. Ġifieri qed nara l-affarijiet jiġru, qed narani differenti minn tfal oħrajn anke fil-klassi u qed nara nikber iktar fil-mulej. Wow. U da kem domtek sejjer f'din it-tip ta' ħajja? Dan domt sejjer din il-mixja, hekk jiena sakemm u mbagħad wasalt f'ċertu punt li anke kont immexxi laqgħa ta' tard, kont leader. Inti kellek komunità tiegħek ukoll? Iva, lej ix-xajra. Kellek komunità tiegħek ix-xajra, ħadd sabar ġbir. Ija, kont kelli garax kbir u konna mmexxi hemmhekk. U kien ikolkom healing service naħseb? Uġieli wkoll għamilt hija. U l-mulej kien jużak b'daw it-tip ta' doni, karizmas. Iva.
Wow, praise God. U issa ġġara f'daqqa waħda. Mbagħad bdejt ninduna li meta qed nevanġelizza u qed inxandar il-kelma tagħna, kien hemm il-mulej kien jagħmel ċertu mistoqsijiet. U kien jgħidli fejn fl-iskrittura jiena sibt miktub inti kemm ilek taqra di tixtarra u tarbila, sibt fija li inti tittadura l-istatwi. Da il-mulej bada jgħidhom l-għadhom. Iva, mela, waqt it-talb. Ġifi, mux għax smajt li l-na, per se. Mbatt, intom il-konferma kontu. Għax mbatt, inti tibda tfittex, ħalli tarek, kux inti bis għattis ma dil-ħagġa fik, jekk kux inti bis. Jina, ma kux naf li jizistu komitajt taqsek emin kristjani. Għamme. Mbatt kontu mbur nsaqsi assisin kattoliċi, u nsaqsi għam dan mistoqsijiet. Mbatt, kien jirrespondoni, għax waqt id-dera il-Madonna għalet hekk. U waqt id-dera għalet hekk, jiena kont nidlu magħu fil-kuntest taw miktub li jiena rrid ngħid ir-rużarju, li jiena rrid ngħid ir-rużarju kuljum, u jekk ma ngħidx ir-rużarju jiena għamur l-infern. U jekk jiena ma nagħmilx ċertu affarijiet li l-Knisja tagħmel pereżempju ċertu talb. Lilek daħat ma qallek biex tagħmel dawn l-affarijiet. Skużi? Di inti kollox il-mulej beda jmexxi. Deħ il-mulej, il-mulej waħdi, waħdi. Waħdi, nitkellem miegħu. U l-mulej, l-esperienza tija kidi firri jinti t-tejt li l-mulej għallek li l-ek. Bejnek u bejnu. Mux kidem xaħat t No, ħat. Inti bejnek u bejnu. Għana l-ek xaħġa n-notajt fik, infatti, kif dawn l-ħin f'til minuti li jtnitkelmu ħna. Inti l-ħin kollu s-semmi li l-ġesu. Xaħġa li nistanej l-ek blaktar mod u ċibil u d-din li jarrari fost ħafna n-sara kattolġu li n-taqma xomina, xaħfna midrabi għad-dizin. Knisja ġalment xtejt il-knisja kejdu. Għax jek il-knisja tejt, dak il-klim ġalment kejdu. Għax jek tejt il-knisja. Sa knisja jgħal bnidem, nemmen fil-knisja jgħal, ma knisja organu l-parti minn il-ġisem ta' Kristu. Mux il-ġebel jew l-istituzzjoni, il-ġisem ta' Kristu il-ġebel ħaj, palma jitlew għal-Pietru kapitlu 2 minn vers 6-9. Issa, immente n-nota fik, issa n-nota di, għal-kem minn jissa ftit nafi. Għad-nota, inti l-ħin kollu semmi l-ġesu. Allura inti bħalma jgħid l-iskrittura, flatti tal-Apostol kapitlu per eżempju 8, l-Evangelist Filippu mar jipritka lil Ġesu. Jekk inti tara per eżempju Pietru flatti tal-Apostol kapitlu 3, għandek il-Pietru l-Ġwanni, jgħidlek marru jipritkaw lil Ġesu. Allura inti qed tinnota, jiena qed ninnota issa qed ninnota quddiem dat-televiżjoni llum, li inti minnar forsi m'intix konxju, inti tagħmel qed iġġorr l-istess spirtu li naraw fil-Knisja bikrija, oriġinali, vera, ġenwina ta' Kristu, li n-nies veru ġenwina ta' Kristu jippritkaw ħlief tielgħu nieżel il-Ġesu. Ma tistax ma titkellimx il-Ġesu. Għax jekk ma titkellimx il-Ġesu, qed titkellem int. U minn tim minn tiegħek tibda titkellem. Amen. U minn tiegħek x'għandek, u jien x'għandi minn tiegħi. Jiena m'għandix tajjeb minn tiegħi. Amen. Jiena nitkellem il-Ġesu. Jiena nitkellem. Xandar il-Ġesu. Nitkellem il-Ġesu, nitkellem fuqu. Amen. Anka nitkellem miegħek, ma nistax jiena nitkellem miegħek u ma nitkellimx fuq Ġesu, jew inkella ma ndaħħalx il-Ġesu bejnietna. Amen. Għax inkella ma nkunx qed inkun nadif fi kliem miegħek jiena, m'iniex qaddis perfett, imma nipprova nkun. U nżomm il-Ġesu xhud ta' kliem ta' dak li qed ngħid. Amen. Amen. Għax dik fl-istess ħin dik il-ħaġa żommok f'ċertu biża tajba li inti ma toħux vantaġġ mis-sitwazzjoni tgħid u le Ġesu mhux qiegħed miegħi, mhux qed jismani, mhux qed jarani. Allura inti dejjem tkun ewer li hemm Ġesu qed jarak waqt li qed tagħmel it-tajjeb u anke l-ħażin. Allura inti ġifieri il-mulej beda jmexxi u beda interessanti da. Għax Kristu jgħidilna li aħna għandna narblu kull ma nisimgħu għandna narbluh bil-kelma tagħna. Amen. Jiena nafu dan għax studjajt il-kilma, studjajt il-Bibja, it-teoloġija, sewwa, imma int dejt tafu l-istess ħaġa li jiena nitgħallem u ngħallem illum il-ġurnata, int beda jgħallimulek direttament Kristu. Ħaġġifieri ħadd ma jista' jiġi jgħidlek lilek imma xi ħadd influwenzak. Le ħadd ma influwenzak. Inti lilek influwenzak Ġesu lilek dirett. Le ħadd ma influwenzak. Għax kellek dik ir-relazzjoni tant intim. Influwenzani persuna waħda biss. Il-Missier li bhemm Spiritu Sant. Amen. Amen. Influwenzani ħafna. Amen. Amen. U għalhekk infatti inti tant inti radikali. Għax inti għandek il-biża tal-bniedem li ftit mir-reliġjużità li jiena tqajt magħhom fil-ħajja tiegħi sfortunatament għalkemm jeżistu huma ftit li għandhom il-biża tagħha. U iktar għandhom il-biża tal-bniedem x'ħaj jgħid il-bniedem, x'ħaj jgħidu dawk, x'ħaj jaħsbu dik, x'ħad taħseb ta' faċċata, issa min jaf x'ħaj jgħidu fuq jaqla fuq. Allura l-bniedem tweres li għandu l-biża tal-bniedem
ma jistaqat joġobla l-bnidem li għandu l-biznes. Speċjalment jekk qed imexxi. Waqt li qed tagħmel hekk qed taqdi lill-bniedem. U tiċħad lill-Kristu. Eżatt, direttament. Paolo jgħidha bl-aktar ma' ċardi ta'. Filippi Galatin kapitlu 1 vers 10, sister, ħana naraw ħalli nivverifikaw dak kollu bil-kelma qandisa ta' Kristu. Galatin kapitlu 1 vers 10. Ara x'jgħid Paolo li dak li inti joħroġ minn fommok issa, ara x'jgħid Paolo qed jivverifikah, isimgħu. Forsi jien qed infittex li jkunu jġibuni l-bnedmin. Forsi jien qed infittex li jġibuni l-bnedmin, jiġifieri jien qed nipprova ninġib u nintoġob mill-bnedmin. Paolo qed jgħid. Eżatt. Jew qed infittex li jkun iġibni Alla. Qiegħed jiena nfittex li noġob lill-bnedmin? Li kont għaddi nfittex li noġob lill-bnedmin ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Mela dawk in-nies kollha li sallu mill-ġurnata. Għadkom qed tfittxu li tintoġbu mill-bniedem. Paolo jgħidlek bl-aktar moċċar, int m'intix għaddej ta' Kristu. Jiena kif uriet tintoġob mill-bnedmin, nkun maħbub ħafna minnu, nkun ma kontx niġiha pereżempju. Amen. U ma kontx nitlaq il-Knisja, mhux il-Knisja, anzi, ir-reliġjon li kont fiha. Maxi mhux ġoknisja kont ġer-reliġjon. Amen. U llum hija ġoknisja. Inħossni hija ġoknisja. Amen. Knisja Kristjana. Amen. Li fija sibt dak kollu li xtaqt insib ġer-reliġjon Kattolika. Li hija kongruenti għax importanti. Li dak li inti fittixt huwa dak li Kristu għandlek tfittex. Amen. No. U Kristu jedna mill-bidu. Waslek, Kristu waslek mhux il-bniedem waslek. Għalli għadna mill-bidu. Eżatt, li għadna mill-bidu. Li inti sibt dak li Kristu kien ilu matu li żminijiet għax intħabbejtu wara qalbek. Fil-verità bniedem ma jwaslek imkien ta'. Amen. Ġesu fil-bniedem irid iwaslek. Amen. Amen. U eżattament x'ġar eżattament. Imma kif wasal? Jiġifieri inti llum il-ġurnata inti m'għandekx Katlik? Le m'għandniex jiena. Jiġifieri inti sena qed tħawwar lill-wires issa. Jiġifieri inti tgħid li hawn. Ġesu hekk jagħmellek ta'. Ġesu mhux il-wires ħawar, ġesu jiġi jaqlib lek l-inwejjed kollha ta' ħajt. Dak Ġesu. Ġifieri qed tgħid lili li inti qed tistqar quddiem Malta Għawda x'għedna ma sew inti m'intix mhux speaker. Nista' nixtieq inkun mad-dinja kollha ma ġiġa. La qali quddiem. Inti ma blajtx id-droga qabel ma ġejt. Skużi? Ma blajtx id-droga qabel. Blajt l-Ispirtu Santu ġofiri. Ġifieri qed tgħid li llum li inti m'għandekx Roman Catholic. Le m'għandniex. Fil-fatt tammit. Tammet Kristjan. Amen. Tammet l-unika ma' modija li tisemma fil-Bibbja wara kollox. Tammet fisem il-Missier li ben Spiritu Santu u tal-lem billi inti. U l-pjaċir tagħha li tkun f'sensik meta inti qed titammet. Hija xi ħaġa qaddisa sabiħa. Mhux kun baby għastax x'inhu jiġri. Amen. Amen. Bla sens. U x'ġara where was the turning point? X'ġara, brother, x'ġara. U mbagħad kont nara ċertu programmi fuq it-television. Għaw diversi. U inti tibda tarbel. U tixtar, tibda tqabbel it-talim. U tibda tinduna li, isma, jena ġol knisja m'għandix dan it-talim. Ġol reliġjon li kont fija m'hemmx dan it-talim. Meta jien immur nitkellem ma' saċerdot, mhux qed jifimni. Anzi jipprovja ddini b'mixdun għax nitkellem fuq l-Ispirtu Santu. Jekk issemmi d-doni wkoll. Isom u jekk titkellem fuq id-doni, jgħidlek isma' hi. Għax qed tiffissa ta'. Jien kont illuħ ma jiena nifissa fuq Ġesu. Amen. Thank you, nsiet għallet tgħidli hekk. Qed iġibni iktar sissejja. Nirid niċċara ħaġa li mhux il-qassisin kollha. Amen. Imma l-biċċa kbira minnhom u ħuti fl-esperjenza il-Kattoliċi jafu x'jien ngħid sew. Fl-esperjenza tiegħek. U jien persważ li bħalissa u ħafna Maltin oċi qed jgħidu ejwa ta' sowwet jgħid din il-ħaġa dil-biċċa. Qed nerġa' ngħid mhux kollha għax hawn hemm qassisin Kattoliċi li jixtiequ jinfetħu iktar imma marbutin minħabba tafuqhom hemm ċertu limits fejn jistgħu jaslu. Però xorta jippruvaw jinkoraġġu mill-mod kif jistgħu u ġieli anke forsi anke naqa' bil-moħbi minn taħt. Qed tifhem? Li huwa tajjeb li jkun hemm l-obbidjenza hija sabiħa. Amen. F'kull ħaġa. Però ma tistax inti mogħod l-obbidjenza ġġiba li inti toħnoq id-doni tal-mulej, ma tħallix in-nies jaħdmu. U tħallihom jifriżaw u jmutu. Inti tittati l-ħajja. L-obbidjenza, ħanikwata għad t-telappos li kapitlu 5 sa stess. L-obbidjenza hija sabiħa u Alla jrida. Però Alla l-mulej jridna veru li dun obdu u din hija parti mill-mixja tagħna Kristjan li dun obdu. Imma pereżempju jiena pereżempju jiena Bishop Tom Brown huwa missier spiritwali. Sewwa il-passer tiegħi kien ħejjin lilna taħtu li jiena ġejt ordained minn taħtu sewwa konsagrat u tal-bfuqi wek.
Dawn ummani skolla jiena, li jiena kapaċi niffaċċju sewwa bil-konfidenza x'hemm relazzjoni. Li jekk jien għandi problema mhux ħajdu li x'jaħsbu huma, ħajdu li dejjem x'tejt il-bibja. U din id-differenza li anke jiena sibt bħalma esperjenza inti. Jiena li l-istess ħaġa esperjenza li jiena nies li religjużi li ġieli saqsejt mistoqsijiet, taf kif ġejt mill-qogħ u hija tiffissa. U hija dawla u hija jekk niġu f'da, għax jekk niġu f'da, għax jekk niġu f'da. U qatt ma qalu li ara għajn nifħu l-bibja u naraw xejn il-bibja. Di qatt jiena f'omri ma sibta mill-ebda religjuż b'kull rispett u b'imħabba Kattolku. La, qas darba f'ħajti. Qas darba. Issa jekk inti għandek esperjenza differenti minn tiegħi u minn ta' Chris u minn ta' Mari. Well and good for you, qalbi tiegħi. Imma ħafna m'għandhomx dik l-esperjenza. Biċċa żgħira oħra mal-li qattajt inti. Jiftħu l-bibja, min jiftaħ l-bibja, però xi nistaqsihom mistoqsijiet. Fuq l-idolatrija, fuq it-talb lejn il-Madonna, jena l-Madonna, il-Marija nħobba ħafna jena. Amen, u għalla jesle. Nħobba ħafna l-Marija, u nimxie ħafna fuq l-eżempji taħħa. Ma' uxalik, prosit. Pero għana uċċa l-kubtejja, b'nejt il-Rosario, meta mġesu, għed jistennini, u jena għalfej skuzi ta' jimportet għed li jenti, jow xaħat minnkom, jow xaħat li għed jismana, għalfej għandi bżon nuhu avukata jena. Qudiem minn ħalaq li jħobni imħabbet erna infinita. Li jekk niġi f'dan, ħallu. Aħna ma nafux issa ħanpoġġi dan l-ispunt. Mela Marija fil-Bibja bl-aktar mod ċar hija għaddejja tagħha qaddisa li għalla għażla u għandna nonorawha u nirrispettawha. Dak huwa kollu affarijiet li huwa tagħha li għalla ta. Però alla imkien fil-Bibja ma ta jew tagħna li aħna nitolbuha. Imkien. U hawnhekk fejn mhumiex hemm ċertu nies li mhumiex tal-affarijiet tagħhom u għax għandhom x'jakkwistaw u għandhom jekk ċertu nies ma jibqgħux jimxu wara l-istatwi u wara ċertu viżjonijiet u allegazzjonijiet viżjonijiet u jekk ma jibqgħux jadoraw il-Madonna kif ġew ma' min għax hemm ċertu talim allegat. Allura ċertu nies ħajonsulhom ħafna mill-but. Allura ma jaqbilhomx għal-moħ dawn l-affarijiet. Imma aħna qatt medna xejn kontra Marija. Aħna anzi jiena nitnikket meta nisma' xi ħadd li l-ewwel jiftaħar kemm jħobb il-Marija mbagħad jibda jdaj biha. Fl-iskrittura, fl-iskrittura, skużani, hemm miktub xi hemm xi vers li jgħidlek li aħna rridu nitolbu lill-Marija. Laqqas vers wieħed. Anzi turrun versi kontra. Għax jiena hekk naf. Laqqas vers wieħed. Marija, tinsiex Marija hija number one baqgħet u tibqa' dejjem bniedma. Qaddisa ma' bniedma. Ġesu Kristu mhux bniedem biss, huwa Alla. Allura hemm differenza totali, hemm baħar kbir jaqsam meta bniedem jitlob il-Kristu u bniedem jitlob il-Marija. Marija waqt li qaddisa u llum qiegħda fil-ġenna tgawdi lill-bina u lill-Alla l-Missier u l-Anġlu qaddis jien dak kollha limitu fi Kristu. Sewwa, u hekk ixilqilha, u hekk għandha aħna għandna natuha dak l-unur, sewwa, imma Marija baqgħet bniedem. Bniedma persuna. Għaliex Ġesu ma Kristu u Alla. Għalhekk għandna tolbu biss. Għaliex Ġesu ma qal in-nies biex nitolbuha. Għax Kristu għamilha bl-aktar moċċar, brother Chris. Li uġi jagħmel ir-rieda ta' missieru. Imkien ma jgħidilna uġi jagħmel ir-rieda tagħmu. Ġesu jiġi jgħidilna bl-aktar mod ċar f'Ġwanni kapitlu 5, Ġwanni kapitlu 8. Jiena ġejt nagħmel rida nisma' jiena ġejt inxandilkom dak li smajt il-missier jgħid, imkien ma qalilna jiena ġejt inxandilkom dak li smajt il-lommi tajt. Sewwa issa di xi ħaġa li ħafna għax għandhom alleanza lej Marija żejda li mhijiex biblika. Forsi jħossu għadha xejn imdarsa. Imma inti li tħobb il-Marija mod ħaġa. U li tadura, tqima u tadura u tqod titloba, dik hija xi ħaġa oħra. Tħobba u tonora hija biblika. Tqima u tadura u titloba mhijiex biblika. Ngħidlek sewwa lilek jekk ngħidlek li inti qatmet li l-Kattoliċi li jgħidu Rosario ħajmuru l-infern. M'għandilla bda dik ngħidlek. Ngħidlek sewwa jien. Żgur lilek. M'għandix dritte. Nemmen blaktar mod assolut nemmen li qed tiżbalja. Nisma' diskors fil-vojt. Jiena llum rid niffaċċjak. Għan saqsik, għoddim malta għabdi. Għalli minn għandu dan il-suspetti u għet jgħal daw il-lajiet ikun jgħafli mux. Mal bieċa xoħna jgħalek, brade. Min jgħal il-lajiet għax għandu xitlef. Għet jgħamme xsara u koll il-mulejju. Mux il-lajiet għadir indekon. Eżatti. Mux il-lajiet għadir indekon. Amen. Jina number one, Marija hija om sidi ġesu Kristu. Sewa, Kristu ħabb il-Marija. Għazli kiku bada li mux il-kaz. Aħna u koll suppost nobbo nħobbu li l-edawa tagħna. Ma nħobbx il-ġħad li hija tanta żiża. Għasam il-sens. Allora min jgħid għax dawk jobodu l-Madonna huwa bniedem giddieb, bniedem falz, bniedem li qed ixandar il-gideb u li Alla jrid jiġġudikah bis-serjetà. Sewwa jekk ma jindim xi nsalkob tejħu jgħidu mulejh fil-li għax jiena veru għamilt il-frejjeġ. Kien hawn ta' dawk it-tibda nisu ġew fuq jgħidu li skużani ħfilli.
Ma le ma naħfilhom bil-qalb kollha, anzi, ħara milek ħampoġġik on credit. Ħfiltlek diġà. I'm putting you on credit, ħfiltlek. Imma int trid tindem quddiem Alla biex nubek jiġi għafur. Amen. Int trid tindem quddiem Alla għax hawn min qed jipritka l-gideb. Però taf x'inhi t-tajba. Il-biċċa xogħol hija din, nies li huma tifittxu bħalek. Jindunaw li ċertu nies qed jgħidu l-gideb u mhumiex qed ikunu retti, mhumiex qed ikunu ta' integrità fi kliemhom, allura jisimgħu programmi u nies bħali. God TV, Daystar, u jibdaw qablu. Inti m'għandek bżonn tkun xi rocket scientist biex tara u tifhem ċertu affarijiet. One plus one. U min uħobb il-Kristu, Kristu ħajmexxih bħalma mexxa lilek. U mexxa lili, u mexxa lili. Kont se ngħidlek ukoll. Inħobb il-Kristu. Jesu x'jgħidilna. In-nax tiegħi jisimgħu leħni, leħen tiegħi mhux il-leħen ta' dawk u ta' dik u ta' dawk. Jekk inti tiegħi, isma' lili. Isma' x'qed ngħidlek jien jgħid il-mulej. U ma jħallikx. Anki jekk tkun għax meta jara din ixtieq ngħid bħalissa dak li qed jgħid Kris għaddejt minnu jien. Fis-sens li meta jara dak il-ġuħ vera. Meta vera tkun trid issir taf il-Kristu, ma jħallikx fejn tkun, jekk tkun f'post żbaljat, ma jħallikx. Ma jħallikx. Ma jħallikx. Għax meta jara dik il-qalb tfittex, iftaħlek bibien fejn issir taf il-verità. Ħadd ma jħalli lilu lejdu. Fostijiet perikolużi. Amen. Jiena jekk jiena aħna. Missier ta' jekk il-proteġi. Jekk jiena sewwa, jiena l-pastor tagħkom illum sewwa. Jekk aħna llum ngħidilkom ma jagħmlu ħdu buffet. U aħna borna buffet Chinese buffet llum flimkien. Nħobbu ċ-Chinese buffet. Alleluja, mela s-samurru. Alleluja. Thank you, Jesus. U għahna tħalna, u taf li inti il-buffet ġalment, mux bu Chinese buffet, għafna fuq. Ikollu 40 dish differenti u u jenna fem, per esempio, minn daw l-40, 20 minnom immuffati bid-dut, anti. Inti, tal-affariti għak, xtaħseb li naħanejlek, u jgħu noqodu emmek għandhom 20 tajbara. Veru għem 20 muffat, imma 20 tajb, u għaj noqodu niklu għenti toħ, għenti dak li. Knowing you, għenti titlaq l-barra. Jina, mux għalli nitlaq l-barra, tal-li niprofa najdil dawk li għad jiklu għem, li għuħu xie għodu l-barra. Kif tapek fuq li kelli. Għatte vem, għax min iħob. Ma jħallix il-ħattir. Min iħob veru, u specialment għandu mħabba lejn Alla. Sewa jekk inti għandek il-mħabba tajt Alla, l-mħabba veru lejn Alla ma tibża minn xejta. U ma tibża minn ħadd. Fin-natural tibża minn ċertu affarijiet iva, għax inti għandek nies li jipprovaw jgħidduk u jgħodu jgħajruk u jikdbu fuqek, imma bħal ma mmu fuq Kristu wara kollox. Bħal ma mmu fuq l-Apostli wara kollox. Bħal ma naraw fl-Atti tal-Apostli kapitlu 16, kapitlu 14, kapitlu 11. Sewwa, meta daw bdew jipitkaw il-Kristu, għax kien hemm in-nies daw iduru lej Kristu, dawk qed jitilfu. Mela hu, mela daw qed jikdbu daw qed jgħidu kontra tagħna. Il-verità mhux qed jgħidu kontra tagħna, kull ma tgħidu qed jippritkaw il-Vanġelu. Imma ovvjament peress li l-verità mbagħad tibda toħroġ, in-nies jibdew jindunaw fejn il-gideb. Ma mhux għax m'għandix għal fejn ngħid kontra ħati, jiena kull ma ngħid. Noll il-verità u l-verità waħda waħda tikxef il-gideb. Tifhem, issa int kont wieħed minnhom dawk, jiena wkoll kont wieħed minnhom. 18 sena ilu. Sawa, jiena b'kull rispett ħanejda, ma rrid inweġġel il-ħadd imma l-verità trid toħroġ. Jien ukoll kont kattolku, m'għadniex kattolku. Jien Kristjan għaliex. Ħanejdu waħda basic point, punt bażiku. Fil-Bibbja ma jisemgħu l-ebda kattolċità. Fil-Bibbja jisemgħu biss Kristjani. Allura min jgħid li jiena nħobb il-Bibbja u intom il-Bibbja tħal tagħna, wara kollox il-Bibbja tagħkom hija bħal tagħna, xi hija l-Bibbja Kristjana, ma jiena nibda. Jiena Knisja l-reliġjon Kattolika nirringrazzja fuq ħafna affarijiet. Mela le? L-għonet bit-talim. Ċertu talim. Wasalt din it-tarġa, mbagħad kien joqosni t-tarġa l-oħra li hawnhekk mal-Kristjani. Jiġifieri bit-tajb u bil-ħażin, il-ħażin użajtu biex tini l-arfin. U t-tajjeb għadni nġorru miegħi sal-lum. Amen. Bit-tajjeb, inti bit-tajjeb li ħadd għadek iżommu sal-lum. Il-ħażin neħej. Unsaħħu iktar. Ħażin. Tifhem, jekk kienet il-kwestjoni ta' Trinità, fit-Trinità għandna nemmnu. Jekk kienet kwestjoni li nadduraw il-Kristu ħaj, fil-Kristu ħaj għandna nemmen. Imma mbagħad fejn jaslu affarijiet bħal għax hemm ħafna ta' mhux programm wieħed kieku għandna bżonn 24 maraton, maratona ta' 40 sija. Sewwa mill-inqas. Imma jekk naslu fuq affarijiet ta' l-istat u għadhom iqulluhom, jagħmluhom l-inċens u jbirkuhom, dak kollu għedha lotrija. Mela tiġix tgħid li tqibhom ma tqimhomx tqiema m'għadek. Għadek t-ibom, tal-li t-profax bella l-ros bella bra, għadek t-ibom. Kiku t-neħħijom bħal ma jgħamlu il-apostli fil-Bibja bħal ma jgħamlu n-nistalla. Għafna minn jiex fil-dina jgħalfu. Bekkos, għax għandhom xie t-ilfu qalbi. Għataf għad-diska u tal-aba. Money, money, money. What's so funny? It's all money related.
It's all money related. مشكل أسيس عنده ذاك الانترنت. لا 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 أنا مش هتكلم في أسيس. أنا هتكلم بمود جنرالي. يعني مش هتكلم ريفيريا لبدا أسيس. أمنيس لينا عندي حبيب بريا مخهم سوا ويعرفوا شنمن وليه اللي يدوا لي بحال ما يدوا لي يدوا لي سوا تبريدكا ديك يا الفريتا ما مور يدوا لهم من دول الناس اي دلهم عشان احنا هنا يدوا له اي دلهم عشان منيس ليو مان سارا ليش تو يصيروا يعرفوا الفريتا كلها وفرس يكشفوا من عندي يدوا اش ده مش بحالنا وفيرو منيش بحالكم ينا بحال كريستور تنكو سوا او اي سما منك عشان سما فرس انت تكون مات تسالفاسيوني هذا ونيس إما تتوصلهم لي كريستو لي خاطك دار ما تعملش سنس لي انت وتشيفيت الريفلاتسون وتحرقوا لها الطهر ما تدلوش بيها انت يك يكون من بزا دال منين اكو منتش حتوصلها بالسيستم ديك الديفرنسا اللي مو مش بزا ديك وكالو بزا دال منين ما نجيش في داك ينا نفرح لكل من هو بيل جيسو كريستو امين او ما نقعدش نيت اش ديكا مش اش داك مش طايب اش داك مش طايب نقعد نبونتا صبايا لي هات انت كينا اتراني ياد كونتنت فدين الكنيسة خليني علاش تعمل الخسارة لا مش الخسارة جاية من عند يسوع امين قولي انت تعمل فينديكاسيون جاية من عند يسوع احنا نشوف سوشيتا ديموكراتيكا عندنا كل دريت كل دولة فريت هناك ترتوني صحة سبيريتوالي امين اكتر يبنوني امين واكتر يروني اتون درايت ريك ولك لي يكونفيرماوني وكاملوا ليلي وكاملوا ليلي المرة وكاملوا الو فوق ربحالنا وك حيكون بليعملوا الو فوق وراينا عملوا الجسو كله عشان عملوا الجسو كله إذا الجسو عندو البوبلو تيو برادر دا مش مفروش ما الدنيا كلها سواء ما البوبلو تيو يسمو اللهن تيو تيو بس يسمو والخط اكتر ويكم بات يسمو باستر راي الليم إما داك الليم يقولوا اللهن تيو ييت لساس كليم تا كريسات مش خايتش حاجة ديفرنت اللي كريستو ما قاليش يو اكترار كريستو اللي قالش حاجة كونتر تخا وريدو نقبلو دايين فوق الكليم يكونوا يدنا امين وقول كلمه اللي نكونوا عندنا في كريستو مش اللي اتني دو موت ولا داني دو موت يهار ويو ان كانت هذه دا الاستاذ بيرسونا اتكلمني ثانك يو جيسس كيف البره ارت لي موت وسات لي موت يهار متى برد ما يكون انا هنا متى انت ما يكون في البزاتلا اليوم في الاكسبيرينس تاعي وما خفنا للانسار ما عندهمش البزاتلا وخفنا اليوم ما شير اللي جوز اللي ما عندهمش البزاتلا لا استا انت تبروفاتي تقبلهم باش تدي قدبا تدي قدبلهم انسيد شيك ديب جميلو قالوا تعمل قد بحر قالورا البنين اللي ما عندوش البزاتلا هاي بروفياتي القدب ويكترين ابد في قدب البنين اللي عندو البزاتلا ينا نيلك بلاك اند وايت اكتا يتلك المصفة عامل انت اللي تريد بيا دي قالي اهالينا ينا ما نساش ابد في قدب عشينا ديهم كونسيستنتي كونسيستنتي في السنس عند جلوريا المولاي عش كل ريسبوست اللي عندي ايا من بيبيا Allora jekk il-ġimgħa li dieħla ħadd jiġi tistaqsini l-istess mistoqsija, nafx ħan irġa' nispondi, x'tgħid il-bibja. M'għandix għalfejn noqgħod nibżgħati ħan nara xedlu l-ġimgħa. Inti ma tkunx qed tgħid xi tħoss. Eżatt. Alla mhux bil-ħass. X'hom miktubaw. Il-ħass jiena nħobbu nieklu ma sar. Tajjeb, issa ġej iktar żmien. Qatt tal-Apostli kapitlu 5 vers 27. Aqra li mali, please. Aqra lna ħalli. Iżda, Pietru. Flimkien mal-apostli wieġeb u qal jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli l-bnedmin. Mela minu talla, di l-istessi ħaġa li tgħid. Irridu ngħid nobdu lill-Alla mhux il-bnedmin. Sewwa. Jew xejdulna l tal-familja, jew min jajjarna. Ġesu s-biża. Ħanejlek ja ħasra. Ħanejlek ċertu nsara, iktar ħbedu nies minn dawk li hemm huma u għall-aħħar ma jkunx ebta. Għax minn hemm imbagħad tibda tidher fejn veru l-lupu, il-volpi, u tibda għax inti meta bniedem juri sninu, tibda tinduna ara daw. Xi mħabba ħieġa, Gloria l-Mulej, praise the Lord. Jinkok meta ġejt titkellem miegħek. Gloria għajna u ma laqgħetniex bil-kelma tajba u ma tkellimx miegħi mod edukat mhux qatt ma għax tajjarni differenzi. Zar li kien hemm bejnietna li konna ġirjan ka qed ngħidu l-istess ħaġa ma kontx qed niftehmu x'aħna ngħidu. Inti trattajtni b'mod vera ġentili u spjegajna xi bilna fl-iskrittura u t-talin u ma qatx tajjarni. Għax fi xkont u għax kont f'reliġjon ħażina u eċetera eċetera, anzi faħħart ħafna drabi ir-reliġjon Kattolika f'ċertu
kategoriji, ċert affarijiet li mhux kompletament ħażina. Jiena lek qed ngħidlek dak il-buffet, veru hemm 10 hemm 20 plat tajjeb. Imma ma jfissirx li minix ħankun kapaċi li ngħidlek hemm 20 imuffat. Ekku. Għax dik l-integrità tirrikjedi, l-integrità tirrikjedi li tgħid il-verità kollha. U l-verità kollha mhux ħanejlek li jgħid il-verità, ngħidlek għandek ċertu verità imma għandek ħafna muffat. U jekk inti tħobb il-buffet tajjeb kollu, jekk inti għandek, jekk inti tħobb li xi tmur ġobu fejn l-erbejn dixx huwa tajjeb, mela mur u mur sib komunità Kristjana. Pasċer, jiena għandi moffa żgħira ta' dnub ġofija. Ma dik xi ħaġa. Però ma rridx immur x'imkien ġo post. Fejn ħadd ieħor qed jitmani l-moffa ġofija? U żgur ilek. Jgħid li jgħid ħannaqfek. Naddaf mill-moffa l'għandek. Grazzi Ġesu, amen. U dak huwa x-xogħol. Dak huwa x-xogħol brader hija. Jekk aħna mmorru fi ktieb ta' Timoti, pereżempju, fit-tieni ta' Timotiu. Tieni. Timotiu. L-iskrittura titkellem. Isma' ħadi, pereżempju. Vers 24. Aqra li sister. Kapitlu 2. Kapitlu 2. Aha, Second Timothy. Vers? Isma, vers kapitlu 2, vers 24. Mela, 24. Minnu għaddej tal-mulej, mandux juqot jitlewem, mandu jkun ħlejju ma kulħadd. Amen. Jinqala biex jgħallem, kollu sabar. Iwiddeb bil-ħlewwa lil dawk li ma jaqblux miegħu, għandu mnejn Alla jagħtihom l-indiema. U hekk jafu l-verità u jiġu f'sens ijhom. U jeħilsu miġbik ta' xitan li kien qabadhom taħt ideh biex jagħmlu r-rida tiegħu. Sma jitam għaddej veru tal-mulej. Issa jiena taf x'esperjenza sister. Jiena niġu nies bħal Chris, inkluż jien. Li ċertu għaddej ċertu nies bħalna li marru fuq ċertu nies reliġjużi, jien taf kif ġejt mill-qu ħiena majjar, radikolat, claim li bl-Inglis jgħidlek condescending, they speak down to you in min taħseb li jien. Veru eżattament bħal Kristu titkellem. Inti ma jrokx imxajn. Imma isma'ni, jew żgur mela dik ukoll għal wieli, imma dik għal wal Kristu wkoll. Allura inħossni tajja biex jgħid kategorija tajja ma nqolek. Alleluja. Thank you Jesus. Imma l-biċċa xogħol hija di. In-nies għandhom bżonn jibdew jiddixxernu jarfuhom dawn l-affarijiet. Amen. U qed jibdew taġġieħ. U neħħu l-biża' għax il-biża' mhix ġej minn Alla. Neħħi l-biża' tal-bniedem għax inti xi darba tista' terendu kont lill-Alla sejjer. U xejdu fuqek. Importanti, kif joħol. Xajdu fuq, ija xajdu bija. Għalilek, jiena, laqqas, impossibli ma jgħidux fuq, impossibli persuna ta' televizjoni, impossibli ma jgħidux fuq. Għandhom id-dritt jgħidu. Ejt. U ta' te, xtejt? Għax jek tejt il-gideb, għalla, ħajsu mok konta bredda dak. Sawa, ġivi dak affari tija, kissa, jiena tista' tejt il-gideb kollu ta' dinja. Ma tistax toqgħod tibża, xajdu fuq hekk in-nies. Għax inti titla il-reliġjon li kellek, titmur, titissir Kristjan u qed tibża, x'ajdu l-ġirien, x'ajdu t-tziet u n-nannit, x'ajd kulħadd, inti tittoġob il-Ġesu Kristu l-ħadd. U l-ħadd iktar. Ara, meta tiġi biex tħobb il-mulej li tħobb il-kulħadd, meta tiġi biex toġob, tittoġob basta titoġob il-ħadd. Meta tiġi biex tħobb, Alla jgħidlek ħobb il-kulħadd. Meta tiġi biex toġob, ma tista' toġob il-ħadd. Ħlif lilu. Jiena pereżempju inħobb il-Knisja, il-Knisja tagħna, il-Knisja tagħna inħobba ħafna. Però inħobb lil-ħut il-Kattoliċi l-istess ta'. Tħobb il-kulħadd. Anke lill-edewa jagħmel ħobb għaddi. Għax jiena sit min jagħmel linja u min jagħmel lajn. Għaw min jagħmel lajn jgħid daw ma dal-ġemp u daw ma dal-ġemp. Tifhem? U jevanġelizzaw hekk. Ħanejlek sejt, isman hej. Ħanejlek kikupaw lu għadu ħajman għallum, veru għaj fissaba, u jekk Alla joġbu li jippermetti li Pawlu jisma dal-program l-lum, mulej, nitolbu kjekk inti taġbok, għallek jisma dal-program, għax ħanik kwotaw li l-lu bħalissa. Mur l-ewel korendin kapitlu 3. Vers 1. Isimaw xejt Pawlu, għax aħna forsi ċikultant jiena forsi jgħidu għax inti naqraf jew għax inti naqra jibes. Alla ħares kont ħafna minna fil-Knisja ta' Pawlu. Jiena Teddy Bear ħdej Pawlu. Isma' x'inhu ġej klim Pawlu, x'ċan fira u x'ħasla ħajtihom. Fuq dak li qed inti Kris isma'ħa. Vers wieħed issa.
Jienu kol, huti, ma stajċ inkellimkom bħala nis spirituali, iżda bħala nis ta' d-demmu l-laħam. Dan unsult, mux xistar. Dan unsult. Kompli, għara arba snin fi Kristu da. Bħal trabi fi Kristu. Ħalib sejtkom, mux ikel, għax ma kontux tifilħu għalih, u lan qas issa ma tistu għalih, għalix għadkom tejxu skont il-ġisem. La darba fostkom għatem lejra u l-ġlit. Ma tkomx forsi tejxu skont il-ġisem, u ma tkomx timxu ta' bnedmin, meta hemm fostkom min jgħid jien ta' Pawlu u ieħor jien ta' Apollo, min tomx taħsbu ta' bnedmin, u min hu Apollo, min hu Pawlu. Huma l-ministri li permezz tagħhom intom immintu u kull wieħed minnhom skont ma taħ ilmu lej. Amen. Jiġifieri x'qed jgħidulhom Pawlu hawnhekk? Qed jgħidulhom li intom ukoll hemm minnkom qed jgħidu vers 12, aħra vers 12 ta' l-ewwel kapitlu. Mela, 12. Jibni, x'jibni dak li jkun fuq dan l-ewwel kapitlu vers 1. Kapitlu l-ewwel kapitlu vers 12. Mela. Irrid ngħid jien li kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jiena ta' Pawlu. U jina ta' Apollo, u jina ta' Kefa, u jina ta' Kristu. Jaqaw Kristu mifrud. Forsi Pawlu kien li salla palikom, jow fi San Pawlu ta' mittu. Niziħar lill-Alla li ma' mitt lil-ħat, ħlif lil-Krispu u lil-ġajju. Amen. Ma' la' unja xiet jgħidilom, għedjeġġaj ċan farom. Għax issa saffariet li jinsabu fil-dinja, u anka fil-Knisja, madwar il-Knisja kollha tad-dinja l-lum il-ġunata, kienu jinsabu fil-Knisja bikrija ta' dak-żmien. U dan taf x'inhu huwa? Il-Pawlu jgħidulhom, min jagħmel hekk int għadek tarbija, għadek baby. Meta titkellem hekk, għadek baby. U jekk inti tgħidu l-affarijiet fuq televiżjoni qed turi kemm għadek baby. Meta inti tuqgħod tgħid għax tagħna u tagħhom. U għax dawk u għax dawn, inti għadek baby. Qed tirraġuna ta' wieħed immatur għadek tikol il-ħalib. Qed tifhem? Allura min veru għandu matur matodrita fi Kristu? Kristu għandu l-Knisja tiegħu. River of Love, mhux kollha ta'. Mhux kollha River of Love tiegħu ta'. Hemm nies protestanti li huma ta' Kristu. Hemm nies ortodossi li huma ta' Kristu. Hemm nies kattolċi li huma ta' Kristu. Sewwa imma n-nies li veru huma ta' Kristu, jekk ikun hemm il-gideb ħajdulu li huwa gidba. Jekk ikun hemm il-ħażin ħajdu li huwa ħażin. Mhux għax aħna tagħna, mela aħna tagħna kollu tajjeb. Lele, it-tagħlim ta' Kristu huwa kollu tajjeb. U minu ta' Kristu jifittex li joħroġ mill-ħażen u jingħaqad ma' dak li huwa iktar tajjeb. U dak jissejjaħ Kristjaneżmu. Għax hekk jissejjaħ bil-Bibja. Kristjaneżmu. U ma jsejħlu bl-ebda sem ieħor, Kristjani. Qatt tal-Apostli kapitlu 11, vers 26. Sewwa, qatt kapitlu 26, vers 26-27, l-ewwel Pietru kapitlu 4, vers 18-16. Li l-Bibja tgħidlek min jimxi wara Kristu, Kristjani jsejjaħ. Anka l-fatt li ċertu nisi għodi jgħidu għaxina protestant, u għaxina kattolku, u għaxina pentekostali. Dawk jiena nemmen li l-mulej dar druħ. I dar druħ u minn tiġiblu l-ebda gloria, anzi jetturi, kemmin, skużi, l-kristjani gruppi kollha t-nejda di, mux gruppi għedit. Wan, kemm għadek ignorant, immatur, u mux jekk mux ukoll arroganti. Għax inti iktar qed tiftaħar bil-grupp tiegħek milli tiftaħar fi Kristu. U għaliex, għax ara xejdinna Pawlu, l-ewwel Korintin, kapitlu 1, vers 31. Mela. Għara xejn. Biex bħal ma hu miktub, min jiftaħar, ha jiftaħar fil-mulej. Bingo. Amen. Qed jiftaħar fil-mulej. Mela jiftaħar għax tagħna u tagħhom u tagħhom u tagħkom. Dan huwa kollu kliem fieraħ li juri li min jitkellem hekk għadu jixrob il-ħalib. Hemm xarfin. Memx maturità. U jekk il-ras hija hekk, aħseb wara l-komplement tal-ġisem. Għalhekk skont titzokk il-feraġ. Għażwa. U għalhekk iva, dak it-tip ta' bufe ma nibqax jiena fejn hemm 20 minn minnhom minn 40 20 huma muffat ma nibqax hemm skuża speċin. Le. U dawk kollha li nara fir-restorant hemmhekk u ngħidulhom taf li hemm restorant aħjar, iva ħa ngħidilhom bil-qalb kollha. Huwa fid-dmir tiegħi. Iva fid-dmir tiegħi. Frotta waħda tħassar mija. Eżatt. Tifhem. U hekk jagħmel Kristu. Hekk jagħmel Kristu. Hekk jagħmel Alla, taf li Kristu hekk jagħmel hemm. Taf li Ġesu Kristu hekk jagħmel hemm. Ma terminanix, morru fl-ewwel Korintin kapitlu 11. Ħallelija. L-ewwel Korintin kapitlu 6, morru l-ewwel Korintin kapitlu 6. Mela,
Vers 19, Araxili. Mari, please. Jew ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispirtu Santu, li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla. Ma tafux li jintom mintom xtakom infuskom. Bilo li kontu mixtrija, mela għatu ġihli l-Alla, permess ta' ġisimkom. Amen. ċiġifiri, ġifiri jinti minn tixtijak, jinta Alla. Jint tempju għaddis li Alla jrit jammar fiħ. Issa fil-skittura, fl-ewwel Korintin, tgħidlek ukoll li l-poplu jgħidlek, per eżempju, fl-ewwel fit-tieni Korintin 6, mor fit-tieni Korintin 6 issa. Vers 16. Mela. Vers 14, vers 14. La tintrabtux mal-pagani taħt madma twieħed li ma jiġikomx. X'għandkom x'taqsmu bejnietkom? Il-ġustizzja x'għandhom x'jaqsmu bejnietom? Il-ġustizzja u l-ħażen. X'xirka hemm bejn id-dawl u d-dlam? X'iftejjem hemm bejn Kristu u Beljar? Jew x'għandu x'jaqsam min jemmen ma min ma jemminx? X'rabta hemm bejn it-tempju ta' Alla mal-idoli? Intom it-tempju ta' Alla mal-idoli. Li jiddispjaċini ngħidlek li jiena ħareġ mir-reliġjon kienet miżgħu dabihom. U għadha miżgħu dabihom. Kompjega dawla dlam. Eżatt, jiġifieri minn hu qed jagħmel dawla fedadu fid-dlam. Kompjega. U Ġesu mhux qed jgħidlek arebqa fid-dlam ħadd tkun naqxej dawla le oħroġ minn hemm qed jgħidlek kompli sister. Aħna t-tempju ta' Alla l-ħaj. Kif jgħid Alla? Nammar f'nofskom u nimxi magħhom. Inkun Alla tagħhom u jkunu l-poplu tiegħi. Għalhekk oħorġu minn ġo nofshom. Bingo. Dak kliem Kristu. Issa jekk titħu ħodha konta Kristu dak affari tiegħek. Eżatt. Imma jiena m'iniex lest l-hom hekk. Mhix problema tiegħi. Attifhem. Kompli sister. Għalhekk oħorġu minn ġo nofshom u nfirdu minnhom jgħid il-Mulej. Nfirdu minnhom. Kompli. La tmissux li mniġġes u jien nilqakom. U nkun għalikom missier u intom tkunu għalija wlied subin u bniet. Jgħid il-Mulej li jista' kollox. U l-istess ukoll tgħid fil-ktieb tal-Apokalissi kapitlu 18 vers 4. Però ħansa dik din mistoqsija, si brother. X'ġara meta inti ġejt River of Love, x'ġara? Qabel ma ġejt, jien kont qed lek nixtar nara l-programmi fuq it-television mhux tiegħek biss ta' kulħadd. Amen. U niżen. Amen. Nara, kont imur ġo komunità oħra. Amen. U mbagħad wasal f'punt li qed ħammur kien hemm xi ħadd tant istedenni qal li hemm jgħid, qal li River of Love. U kont ġejt hemmhekk. U bdejt qabel ma ġejt hemm kont diġà jisni bdejt inħossni li ġi ħadd iġi xi ħaġa ġdida. Ma mbagħad x'immor x'intħalt hemm ġew. U bdejt nisma' t-talim. Bdejt nara l-mod kif isir it-talim u kif tixxandar il-kelma. Bdejt apparti l-preżenza qawwija li kien hemm kbira. U bdejt ngħid taraw hekk għandi dak kollu li jiena bdejt nieħu biċċa minnhom. Mela mor nieħu biċċa minn dak grupp, nieħu biċċa mill-qoddisa, nieħu biċċa minn hemm. Ħadd hawnhekk għandi kollox jiena. M'għandix noqgħod indur. L-hemm u law induru xi tliet pajjiżi biex nieħu dak li nixtieq jien li għandu bżonn l-Ispirtu tiegħi biex jissaqqa. Amen. Un bat ħarebna nixxirek għawek. Grazie Ġesu. ħat kont ħat parir manċa ħat kattoliku. Insomma, u ġifiri ma s-sugġeri li x. Għalli ħafna affarijiet li huma semmiju li huma korroħ, ma xafin uqt nidħol fuqhom. U jena ġej, u dawk ħajruni, niġi nfittex, għax jena ħobbi mizbidejja, għattifem? U ġejt nfittex, u ma sib xej. Ma ta' bdejt nifrontak u nsaqsik, għandna saqsejtek illum. Inti ma bdejx tgħidli, ċert affarijiet li qalu li lista sħiħa li anke smajthom minn fuq il-pulptu kontra tagħlim li qed tgħid inti jew kellha affarijiet li allegaw li qedhom inti ma trid m'għedhomx. Għax jiena issa raġgħet saqsejtek quddiem il-poplu Malti għawxi. U inti rrispondejt il-kontra li qalu huma. Amen. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Għadini għaxa ġa serja, brother. Ħafna serja. Serja, ma kħu għadinaw. Għaxa ħna, mux għadin kħamu fuq bini dama, għadin kħamu fuq affarit talla u ta? Fuq affarit talla għadin kħamu. Fuq l-eternita u. Mix xajta, this is not a joke, eh? Issa, pero għamel xa ħagġa mija kħilmule, jekol. Għamel ħafna affarit. Ma għamel miraklu mija kħilmule. Għamel miraklu kbir mija. Tal-fiziku għattaj? Xamel, il-mule fejk, xa ħagġa. Konna, kont jgħat healing service. Aha. Kont għadni fil-bidu li bdejt nattendi l-laqat ta' River of Love. U jien kont tiri mbagħad bix-xatka min jafni jaf jiġifieri, min jafni jaf xi ngħid għal 15 years, jiġifieri da billej qas kont norqod biġih u speċjalment fir-riħ isfel u l-apirm li xejn ma kien jaħdem fuq. Mamma mia. Kien ikolli qum nimxi.
għax fis-sadda kien iktar jiżdiedi l-uġieħ tax-xatka. U kont jgħid feeling, sejru daqgħod nisma' ġismi kollu jfaqqa hekk isu fal-trikki trakki kollu hekk. U għadni meħlus u ħanibqa' meħlus għadni sal-lum. U ħossni persona ġdida. Grazzi Ġesu. Ġifieri fiżikalment. Ma ddix dak l-ġie, norqod komdu bil-ġie. Gloria l-mulej. U tkompli torqod komdu fi żemġi Kristu. Amen, amen. Amen, amen. Alleluja. Gloria l-mulej. Amen. U anka inti rajtu kol l-lit tal-provizjoni tal-mulej. Kemm inti veru ilek inti ċedejt ħajtek l-Kristu u anka tammit kif jitamdu fil-Bibja billi dinżel taħt. Minn mendu tammit, nixtieq ngħid xi ħaġa, niċċara xi ħaġa. Jiena għamilt Baptism in the Spirit ġo l-reġjon Kattolika, mhux waħda u tnejn u tlieta, però il-mamudija kienet xi ħaġa. Iktar minn meta ġiet Ġesu ġo fija l-ewwel darba b'qawwa, meta kelli 12 sena kont qed lek ġodak il-Healing Service. Amen, amen. Kien niftakar kien sar San Ġiljan. Tid-darba meta tammiet, ċoja ammettuni. Sewwa. Il-qawwa kienet akbar. Istra? Eħe, u d-doni li kelli ġofija li jiena ma konċ naf bihom, do joħorġu minn ġofija. Minna ma għazzi ma bibni nduna. Grazie, Ġesu. Ta' madwar ibdew jgħidu li. Ismenti, għattejt il-ħarġif u għassin stess. Anke n-tiġi li ġradna, n-tkallmu li li jħen kollu t-kwa tal-Bibja, għassin stess ma tkun taf li għattejt il-Bibja, jħen kollu għara, di għedaw, di għedaw. Kabi l-arba ġradin nera, u n-tiġi li. Issa stess, jħen kollu, jħen kollu, jħen kollu. U jina mandiġi, jina ħana għetti xaħġa, ġifiri, u d-dim il-publiku, u d-dim kullħat. Jina ma nafx l-istittura, blamment kif taf inti, għetti fem, jek tgħid li xaħġa, jgħin li kiju, għedem jgħu mux għedem, ma nafx blamment bil-vers kif taf inti, però dak li najt, nejdu jkun miktub hemmhekk Gloria l-Mulej u bil-qawwa tal-Mulej. Infatti dik hija sinjal ċar għal min qed tifittex. Dim il-mamudija ma paċċer. Amen. Praise the Lord ġbin. Din hija sinjal ċar li meta veru Ġesu qed imexxik, meta veru jkun l-Ispirtu tal-Alla jmexxik, dejjem dak li qed jitmexxik fih Kristu dejjem ħassibu miktub fil-Bibja. U dak li jisimexxuk ħafna drabi ta' allegazzjonijiet ta' viżjonijiet li ma jiġu msemmija minn madwar id-dinja anke ġo Malta. Ħafna affarijiet li jintqalu ma ssibhom kien fil-Bibja. Anzi, jiddispjaċini ngħid, ma nafx kif ma jkollhomx il-biża' tal-la ċertu nies. Li l-kontra ssib fil-Bibja. Il-kontri. Allura, inti sejf, inti għandek safeguard sew, inti dan huwa l-arbil tagħna l-arbil. Inti sejf, inti kif tkun taf jekk inti xi timmexxi fit-tajjeb jew fil-ħażin. Kien fit jekk inti xi mmexxi fil-verità. Jow fil-gideb, billi, kull ma tisma, kull min jgħidlek x'jgħidlek, inti ħa tisma dal-klim. Hemm miktub. Ejwa, di hemm qiegħda miktub barra. Ej naqrawha ma fil-kuntest ta' importanti wkoll. Fil-kuntest mhux tgħid xi ħaġa tagħmilha tgħid li trid int, għax inti ma minn ma jafx tgħid li trid, bellalhom ir-ros bil-labra, ma miegħek m'intix ħadbellel ir-ros bil-labra. U nies bħalkom mhux ħadbellkom in-nies bil-labra. Tifhem, qed tifhem, iddifhem jiġifieri. Imma din hija s-serjetà. Alla fejn jidħol il-verità huwa alla rett. Rett. Alla ma jgħodx jipprova jintoġa palla. Però ġesu ta' nar moħra ta' maħadi terġa'. Għax mill-frott tagħhom tarafhom. Il-frott. Tindun inti. Jekk kun ġej mhix xitan. Il-frott xejn. Anke ktara viżjonijiet jew xi ħadd isir jagħmel mirakli kbar u hekk. Għax jaf ikun ix-xitan ukoll qed ifejja. Ekku. Biskop ieħor. Ekku. Infatti din hija xi ħaġa interessanti. Anke mirakli. Din hija importantissima. U deriet. Din hija importantissima. Aħna naraw mirakli. Miraklu wieħed minnhom semmilkom Chris. Kien ibati għal ħafna snin biex xatka u instantanjament ġewwa River of Love Kristu Ġesu fejqu minn din ix-xatka. Natu glorja lill-Alla ta' dak kollu. Issa, il-mirakli huma tajba, però l-mirakli qatt ma jiġu intużati biex tivverifika l-verità. Il-verità tiġi verifikata bil-Bibja jekk hux qed jiġi glorifikat Kristu, jekk hux in-nies qed iduru lej Kristu, jekk hux qed ir-reverenza qed tiżdied lej Kristu. Mela meta inti għandek viżjoni allegati ta' viżjoni ta' x'inhu x'kultant naħseb ħafna nies jivvintaw l-affarijiet huma wkoll. Imma meta jkun hemm allegat viżjoni u din il-viżjoni tgħidlek jekk inti tagħmel hekk u inti tagħmel hekk inti kollok miraklu u dali għattejlek dil-vizjoni imkien huwa fil-Bibja. Jekk in-nies qed isiru iktar devoti da' din il-viżjoni mill-Kristu, mill-li Kristu,
Dik ja vizjoni ġeja minn jaħ l-infern. Ixtieq inżid xi ħaġa mal għajtajt. Jien għalmin jafni ġraw ċertu avvenimenti u anka kont attendi komunità ġobir Zebbuġa u dak iż-żmien kien isir ċertu talb u kont attendi hemmhekk u deru fuq programm televiżiv daw u ħerġgħu jidhru. U nixtieq ngħid huwa dan meta ġraw dawn l-affarijiet, meta kien hemm dil-manifestazzjoni, jiena għalkemm rajt bajnejja u kien hemm anke mijiet ta' nies li raw u anke kien hemm min għaddili messaġġ. Inti kont fil-komunità, kont xi komunità partikolari u fil-komunità x'ġara eżattament. Kienet tiġi manifestata xi ħaġa qisha bħala għandu aħna miraklu. Sewwa? Però jien għalkemm dik il-ħaġa żgħira biex nersaq lejn iktar li jilmu lej u lejn illum nasal saw. Xorta ma nistax ngħid jekk kienx manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu Ġesu jew inkella le. Però li għanitni biex nimxi xorta il-qoddim li Ġesu. Inti għanitek imma ħanilek brother. U nifhem għaliex setgħet għanitek xorta din. Number one hemm kelma fil-Bibja, fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 50 tgħidlek. Dak li xi kultant, mhux xi kultant dejjem, dak li xi kultant il-bniedem l-għadu jagħmel, Alla jdawru għal-ġid tiegħek. Tifhem, x'jiġifieri? Jiġifieri inti peress li inti għal kif tħalb dal-programm, ħlif Ġesu, ma titkellimx fuq Ġesu, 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 Ġesu. Bħal ma tagħmel xi. Inti Ġesu ra qalbek. Allura anke x-xitan jekk setab xi mod fil-ħajja tiegħek f'xi esperjenzi. Kien involut ix-xitan li mhux ħanitċassa għax jiġru dawn l-affarijiet. Inti għax kalbek qalbek għacċan għal Ġesu. Ġesu proteġġik fi xorta waħda. Waslek fejri ti waslek. Amen. Dik hija l-good news. Il-good news hija li inti anke jekk l-għadu demonju prova jdefess dembu x'imkien, għax int kellek qaċċ u qalbek għal Kristu, Ġesu xorta ġabek fejri dak hu. Alleluja. Ara li kieku ma kellekx qaċċ għal Kristu. U qatt timxi fuq il-viżjonijiet u l-allegazzjonijiet derjiet jew mirakli jew allegazzjonijiet mirakli. Inti kont iktar tkun faċilment tiġi ingannat għax m'għandekx pedamenti. Is-sinjali Ġesu x'qalilhom, intom ġenerazzjoni ħażina. Intom li tfittxu sinjali, jiġifieri sinjali qatt huma. Nirringrazzjaw il-Alla tas-sinjali, nirringrazzjaw il-Alla tal-miraklu tas-soprannaturali. Però s-sinjali qatt huma ċ-ċertifikat li għandek il-verità. Il-fidi bil-kelma. Għandek il-verità once li inti għandek dil-bibja f'idejk. Hemmhekk għandek iċ-ċertifikat tal-bibja. Hemmhekk tibben għall-fidi. Tifhem, dik hija s-sigurtà tagħna, mhux is-sinjali, is-sinjali nemmnu fihom aħna. Imma is-sinjali għal darba oħra, x'irid jagħmel? Jolli l-Kristu Ġesu, iressa n-nies lejn Ġesu Kristu. Tifhem? Jagħmel il-frott. Il-frott irid jidher lin-nies jesqgħu lejn Kristu. Mhux nies jesqgħu lejn ħadd ieħor. Sewwa? Irid il-frott irid ikun. Bħalma naraw fl-Atti tal-Apostli. Meta saru sinjali, n-nies resqgħu lejn Kristu, mhux lejn l-Apostlu. Jew lej xi anġlu jew xi dejra. Resqgħu lejn Kristu. Dak huwa l-frott tajjeb. Allura meta inti tara allegazzjonijiet derjiet, miraklu u sinjali. U nies mhux lejn Kristu qed jimxu, mhux il-bibja qed jaqraw, mhux it-talb li Kristu qed jitolbu, it-talb il-ħadd ieħor. Sewwa, dak mhuwiex frott tajjeb. Mhuwiex frott kongruenti mal-kelma qaddisa li ħarġet minn fomm Alla nnifsu. Grazzi mille, nista' nistgħu ħaġa żgħira. Kemm ħareġ minn dal-programm għal min għadu jgħid għax jiena tkallimt. Għax il-moment li inti tiftaħ qalbek u l-mulej tedlu iva rid insir naf iktar verità, kemm ħajorik affarijiet, kemm ħajjaħdem fik bħal ma mel fi Kristu u anke fija niżu ħallalla. U f'kull wieħed u waħda minna li għala di mulej, għallimni l-verità. Kemm ħajorijinna vera. Ma jħallinix f'dak li nkunu fi, imma rridit tkun il-verità, inti tkun trida li. Amen, taf li. Mhux tuża biex skuża biex inti ma titgħallimx. Amen, għax għaw minn jazel kumdita. Eżat, għax għaw minn jazel kumdita. Imma kinti vera titta fil-verita, il-moment li inti tajdlu mulejjin u jitna fil-verita. Zgur se juri jilek. Amen, amen. Halleluja. Il-bicċa xoħli għaddi, fil-bidu, per eżempju, fil-Bibja, fil-ktib ta' Proverbi, vers 19, vers 23, tajdlek il-biza talla twaslek għal-ħajja ta' dejjem. Sawa, hemm ukoll proverbi ieħor, fejn jgħidlek, the fear of man brings a snare. Ja nazba. Użgur, meta jkollok il-biża tal-bniedem inti, tispiċċa tinqabad f'nazba. Skjaf. Skjaf. Skjaf tax-xitan. Issa skjaf tax-xitan minn erba' tit b'mod indirett. B'mod indirett. U għalhekk aħna nagħmlu nkun għall-biża talla li aħna għalkemm inħobbu lil kulħadd ngħinu anke lil kulħadd fejn tista'
u anka li l-min jamillak id-denni tammillu l-ġid. Pero meta tidħol il-verità ma tagħmel l-ebda didwir. Hemmhekk id-differenza. Hemm dik hija d-differenza fil-Kristjani, dik id-differenza. Li aħna mhux għax qala l-isqof tagħna jew għax qala l-Papa jew għax qala l-Pastor, x'qal Kristu. Eżatt. Allura meta inti għandek kulħadd qed jara x'qal Kristu, għandek poplu sħiħ kollha fuq l-istess paġna. Fuq l-istess kelma. U żgur li hemm id-diffikultajiet, u żgur li hemm il-firdiet, imma mhux il-firdiet huma teoloġiċi issa, ma firdiet li huma tal-ġisem. Tifhem? Għax dak ma jogħġbux it-tappit aħmar, allura hija preferi tappit blu. Li uħar ma toġbux il-bandiera kannella bil-bisfar, l-oħra toġbu il-bandiera bil-viola bil-bloranġo. Daw ma b-banelettajiet, li mandoqom xikunu. Tifhem? Imma ma differenti, ma differenti. Imma kemm hija ħasra il-Knisja li tkun maqsuma, li hija ħafna bħala fid-dinja. Li hemm għax teoloġikament, mhux biex timxi fuq il-Bibja. Allora kulħadd hemm dera jien nimxu madik. Issa da għandna dar oħra, mod imor dar naktar, jien nimxu fuq. Jo qed inħoss hekk bil-ħass. Għax inhekk inħoss, għax inhekk għall-muni, dan huma kollha raġunamenti firħa quddiem Alla. Li ma jreġġux quddiem Alla. Alla huwa qaddis, mhuwiex Father Christmas jew Santa Claus. Alla huwa qaddis, Alla veru huwa mħabba huwa l-aħħar ma jkunx għal kieku aħna kollha ġejna trab. Imma Alla huwa qaddis u Alla jrid li aħna nqimuh u nqisuh bħala qaddis. Christopher, kelma ta' inkoraġġiment għal dak kollha li tjarawk ħafna forsi qalbu għajnihom, ġobbu għajnihom wara widnejhom. Sewwa kelma ta' koraġġ, brother. X'tixtieq tgħid kelma ta' koraġġ, dak kollha li jafuk, dawk li qed jarawk, għajdilna. Ħudu l-eżempju ta' Ġesu. Tikkopjaw x'lili, kopjaw il-Ġesu, u hekk qed taraw li nikkopja lil-Ġesu, għamlu bħali. Amen. Alleluja. Mari, kelma ta' koraġġ inti għandha wiċċ. Kelma żejra żejra. Fittxu l-verità għax il-verità teħliskom. Litterarment. Amen. U bħalma aħna għandna kemm il-darba f'kollox fit-tal, fil-fejqan, fil-mirakli, fl-ġubijiet, fit-tallin, kollox dejjem imitaw il-Kristu bħalma għall-Krist. Jekk il-Kristu ma tarawx Ġesu, Ġesu Kristu ma tarawx jagħmluha, tagħmilhiex. Jekk Ġesu Kristu ma tarawx jallema, tgħallimiex. Għax qed tkun fl-iżbal, qed tiġi mqarra. Issa l-dawk kollha qed jaraw dan il-programm u inti tixtieq issir taf il-darġa ta' Kristu biex żalvalek ħajtek kif fejqek li jagħmel il-mirakli għadu jfejqaslu minn ġunata, ejda jittalba minn qalbek jekk inti lest li tibda ħajja ġdida ma' Ġesu Kristu minn qalbek imma u veru fis-sira ejja ngħiduha flimkien mis-sir qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Jiena nemmen li ibnek Ġesu mitalija fuq is-salib. Li hu rxaxta mat-tielet jum, rebbieħ fuq il-mewt u mpatta għad-nubiet kollha tiegħi. U per emess tal-mewt u l-qawmin tiegħu jiena ġejt salvat. Ġesu, inti li bent tal-ħaj, ejja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti u jien minnhom il-quddiem lest li nimxi miegħek u nservik u nkun użat għall-glorja tiegħek. Ġesu huwa l-mulej, jien salvat bil-grazzja tiegħu. Ħalleluja. Imlini bl-Ispirtu tiegħek, imlini bil-kuraġġ, imlini bil-ġuħ u l-aċċalik mulej, ħalli nsilna fek aktar kif verament jixaqlek u tixtieq int. Dan itolbu minn qalbi fi isem Ġesu Kristu lilek missin permezz tal-Ispirtu Santu. Amen. Narawkom il-programm miss. God bless you.